smartphone taħt il-€200. TCL 20R 5G. Illum m'għandek bżonn tonfoq eluf biex ikollok smartphone tajjeb u Go għandhom skema li biha tistgħu tiffrankaw iktar flus. Ħanajdilkom fuqha dal-waqt, imma l-ewwel ħaniftaħ u nara x'hemm ġud il-kaxxa. Mir-riċerka li għamilna, il-batterija vera tajba, id-display deċenti kif ukoll il-performance. U għal-prezzu dan ukoll bħala bonus huwa 5G. Bħalissa tarawni fuq screen ta' 6.5 inch refresh rate ta' 90 Hz u għal dawk il-gamers hemm barra għandkom il-touchscreen għandu refresh rate ta' 180 Hz. Dan ifisser li reaction time waqt ikun aħjar. Dan kollu għal taħt €200. Infatti, grazzi għal Go Easy Buy Scheme, dan it-TCL 20R 5G jista' jkun tagħkom għal $499 fix-xahar biss, b'żero interessi. Din l-offerta hija disponibbli mal-Go Freedom Mobile Plan. U bħalissa Go għandhom offerta limitata fejn tista' tifranka €79. Għall-aktar informazzjoni morru fuq is-sit ta' Go fuq go.com.mt jew inkella żuru waħda mill-ferat tagħhom.